Il-Kummissjoni Ewropea mhijiex se timponi miżuri addizzjonali jew taxxi ġodda wara l-intervent tal-Gvern Malti minkejja li se nkunu qed niddaħħlu fl-Excessive Deficit Procedure. Il-Prim Ministru Joseph Muscat ħabbar dan waqt is-seduta parlamentari ta' 3 filgħaxija filwaqt li qal li qed jibgħat messaġġ pożittiv minkejja il-problemi li ħalla il-Gvern Nazzjonalista. U lejla, Sur President, bi pjaċir kbir lil din il-Kamra ngħidilha li suġġett tar-ratifika ta' għada dan il-Gvern innegozja biex il-Kummissjoni Ewropea ma ġiel l-ebda tuħ tal-ispiża mill-budget li għandna. Fl-2012 taħt Gvern Nazzjonalista Malta qabżet it-3% tal-prodott gross domestiku u għalhekk l-Unjoni Ewropea se jkollha iddaħħalna fl-Excessive Deficit Procedure. Madankollu l-Gvern preżenti mhux se jiġi sforzat mill-Unjoni Ewropea li jieħu miżuri ta' tuħ bħalma sar sentejn ilu meta il-Gvern immexxi mill-Partit Nazzjonalista għata l-ispejjeż mis-saħħa, edukazzjoni u minn oqsma soċjali. Joseph Muscat qal li hemm xogħol xi jsir sabiex inniżlu d-deficit taħt it-3% u l-Gvern se jkun qed jieħu miżuri ġodda sabiex jinċentivaw l-ekonomija u dħul tal-Gvern. Huwa qal li l-pjan għall-2013 kien sar mill-Gvern Nazzjonalista. Għaldaqstant meta jippruvaw jattakkaw lil dan il-Gvern dwar l-Excessive Deficit Procedure ikunu qegħdin jattakkaw il-budget tal-pjan tagħhom stess. Madankollu Gvern ġdid ikkonvinċa lill-Unjoni Ewropea li għandu pjan serju għall-ekonomija. Il-Prim Ministru qal li għandu messaġġ pożittiv għall-ekonomija Maltija filwaqt li qal li Malta se tkun suċċess. Differenza għal ħaddieħor illi forsi jorok idejh li kieku sema mod ieħor, aħna dan huwa messaġġ għall poplu, messaġġ pożittiv. Finalment huwa semma illi l-Gvern preċedenti ma kienx kapaċi jinnegozja mal-Kummissjoni Ewropea fejn ġew imġiela inaqsu 40 miljun euro mis-settur tas-saħħa.